Lois, spiega li għal xiex ġetni naqsa nofs il-rabat, nofs il-busket biex propjament ġibni ġoħar. X'għandu x'jaqsam mal-insulazzjoni? Mela, il-bniedem evolva. Min evolva? Mela, aħna fil-bidu ma kellniex djar, aħna il-bniedem meta ġej minn annimal, ok? Bħal l-ors, l-ors għadu jgħix fl-ar. Aħna minħabba li evolvejna, moħna u akbar u kien kapaċi bis-sistema ta' moħħu, stajna nimprovjaw. Jista' jkun ħafna nies jgħidu l-improvement wasalna wkoll għar-regress. Imma fl-aħħar mill-aħħar qed ngħixu iktar, u turi li meta tgħix iktar tfisser li inti qed timxi l qudiem. Issa l-għarien minħabba għandhom massa kbira ġo fihom, ġifieri inti bej l-ar u l-arja ta' barra hija ħafna massa, inti ovvjament għandek temperatura aktar stabbli. U kemm hu hekk il-ħwejjeġ li nilbsu fuqna jiġu kkalkulati bil-kelma CLO. CLO hija il-bniedem tekniku kif jara il-terminu ta' l-insulazzjoni. Eżempju, bniedem Erwin, il-CLO hija 0. Issa, il-ġaketta jiena, non fittex il-kelma CLO. Sospossessiva, sassiva. Moċna, fadi enti tal-li Issa, ovvjament, aħna l-bniedem għandu il-post fejn u komdu. U l-post fejn u komdu presupposto huwa 21 degrees at 1 meters per second pal-arja. Ok? Issa, ovvjament, dak il-valur ta' CLO jiġi 1. Ġifieri aħna nafu, ġifieri meta tkun bniedem Erwin huwa 0, meta bniedem ikollu l-ħwejjeġ fuq u jħossu ta' komdu, jiġi pressu poko ta' 21 degrees at 1 meters per second. Il-velocità tar-rja. Għax jaffettwa wkoll, ġifieri aħna nafu meta jkollok fis-sajf. Draft jew. Ikollok il-fan fuqek tħoss il-frisk. Ok? Issa, aħna għandna bżonn li t-temperatura tagħna nżommu huwa komda. Mela fis-sajf, għall-argument, ninżgħu l-ħwejjeġ. Fix-xitwa aħna nilbsu l-ħwejjeġ. U iktar ma tilbes xjur differenti, ovvjament inti se jkollok iktar sħana għalfejn, għax inti bej materjal u ieħor se jkollok spazju, u dak l-spazju huwa arja, u l-arja ovvjament toħloq l-insulazzjoni, l-kumdità. Kemm hu hekk aħna fil-bini tagħna rajna kambjament. Fej, jekk immorru ġo farmhouse, insibu ħajt oħxon ta' madwar nofs metru għal metru. Ġifieri dan nitkellmu djar ta' 300 sena ilu, 400 sena ilu, il-ħitan tagħhom hu oħxon. Huwa għalfejn jagħmlu hekk? Biex huma jagħmlu l-istess forma ta' fejn qegħdin illum. Ġifieri, il-massa tal-ħamrija u l-ġebel li jkun hemm fil-bini antiki jġibu l-istess massa li kien hawn fil-flerin. Ovvjament, ma stajniex inkomplu nibnu dak il-ħxonijiet għalfejn, il-popolazzjoni kibret. Meta twilet jiena fil-1970, il-popolazzjoni tad-dinja kienet madwar 3.7 billion. Illum, illum, wara 50 sena, il-popolazzjoni mhux irdoppjat, irdoppjat plus 0.5 ober billion oħra. Ġifieri, ovvjament aħna rridu naqsu l-ispazju ta' dak il-materjali. Ovvjament, il-bniedem żviluppa u bada jżviluppa materjali.